F'salib it-toroq fi strada stretta u triq Melita qed issir installazzjoni pubblika bl-isem ta' Bandiera Bajda. Ma' TVM News l-artista Etienne Farrell spjegat li l-għan prinċipali tal-installazzjoni huwa wieħed li tinbidel il-perċezzjoni fis-soċjetà dwar il-missirijiet. Bandiera Bajda huwa proġett dwar il-missirijiet qed impoġġi għal pubbliku 9 missirijiet mill-firxa wiesa ħafna ta' missirijiet li ltqajt magħhom meta kont qed nagħmel riċerka għal dan il-proġett li huma supereroj missier li huma vera tajbin. Missirijiet li bdejt niltaqa' magħhom dew jgħiduli għaliex aħna lilna ħadd ma jisma'na dejjem tinstema' il-leħen tal-mara li tbati u rajt li sewwa xew vera u ħafna nisa jbatu wkoll. Kull nhar ta' ħadd flaxija qed ikun hawn diskussjonijiet fejn missirijiet niltaqgħu niddiskutu flimkien jien qed niġbor il-materjal kollu li qed jgħidu dawn il-missirijiet ovvjament b'mod anonimu sakemm ma jistaqsunix huma u mbagħad jinnaddihom lill-awtoritajiet konċernati ħalli nkun nistgħu naħdu pass il qudiem u l-arti timxi pari passu ma' soċjetà. L-installazzjoni tinkludi diża' biċċiet ta' ħwejjeġ maħsula u l-ożor bojot imdendlin fuq bula tal-inxir. Kull biċċa tirrappreżenta storja personali ta' missier. L-ewwel darba li kien hemm l-ispark tagħha dan ix-xogħol kien fuq missier li kien talabni biex noħodlu ritratt tiegħu ta' parsi tqil, ta' parsi pregnant. U l-ħsieb tiegħu kien intom in-nisa żommu lil uliedkom 9 xhur ġoġufkom u aħna l-missirijiet ukoll nżommu l-itfal tagħna mhux ġoġufna ovvjament imma nżommuhom ġo qalbna l-ħajjitna kollha. L-installazzjoni se tibqa' miftuħa sal-aħħar ta' Ġunju.